mill-ikbar artisti internazzjonali tal-mużika klassika, l-Ambaxxatur Malti għall-Kultura, it-tenur Joseph Calleja u t-tenur Andrea Bocelli se jerġgħu jagħtu spettaklu u divertiment mużikali f'pajjiżna b'tiżwieqa ta' mużika klassika u popolari. Sentejn wara Calleja u Bocelli reġgħu lil Malta sabiex ikantaw flimkien f'pajjiżna u jsaħħru l-udjenza Maltija u barranija li s-sibt mistennija tattendi bi ħġara għall-kunċert tagħhom. Ma' Calleja u Bocelli se tingħaqad l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali Sigmund Mifsud qal li qegħdin iħarsu l-quddiem għal dan il-kunċert annwali għax flimkien mad-duo Calleja Bocelli se joffru spettaklu mill-isbaħ. Dan il-kunċert in-nies jiġġennu għalih jattendu ħafna biħġarhom, l-atmosfera ta' dan il-post hija maġika. Il-mużika hija dik il-mużika biex ngħidu li tappella l kulħadd, ovvjament dik it-toma tal-mużika klassika kif taf toffri wkoll l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Fuq il-fosos tal-Florjana għaddejn l-aħħar preparamenti għal dan il-kunċert. Kunċert li ser jittella bl-għajnuna tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Iċ-Chairman tal-Awtorità Gavin Gulija qal li dan il-kunċert jingħaqad ma' sensiela ta' avvenimenti mużikali oħra li qegħdin jiġu organizzati f'pajjiżna u jattiraw eluf ta' turisti. Kulħadd induna li konna ħafna aktar intensivi din is-sena fuq il-produzzjoni u importazzjoni ta' events. Kif qed tajjeb inti fil-fatt kellna ħafna events matul dan is-sajf u dan il-kunċert ta' personalità ta' ambaxxatur ta' Malta, nistgħu ngħidu ta' Joseph Calleja, ser ikun kullana oħra f'din il-katina ta' events li qegħdin iseħħu f'pajjiżna. Mad-duo Calleja u Bocelli se jnaqdu wkoll artisti lokali fosthom il-kantanta Ira Losco fl-ewwel debut tagħha mat-tenur Malti. L-istennija ta' dan l-ispettaklu issa hija nhar is-Sibt fuq il-fosos tal-Florjana bil-pubbliku li ma kwistax biljett jista' jgawdi l-ispettaklu minn parti maħsuba apposta fuq in-naħa ta' wara tal-fosos u jitpaxxa bl-atmosfera maġika li se jħolqu ż-żewġ tenuri ta' fama dinjija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.